Bejn l-erba' u l-ħamis til-fetħa jittamara oħra kawza tal-Covid f'pajjiżna ikella 84 sena. Dan ifisser li issa l-fatalitajiet tal-virus sa mill-bidu tal-firxa tiegħu f'pajjiżna issa telawa 619. Fl-istess 24 siegħa rriżultaw ukoll 304 każi ġodda tal-COVID-19 fil-waqt li fiqu 115 il-persuna oħra biex issa l-ammont tal-każi attivi qabeż l-1850. Bħalissa fl-isptar Mater Dei hemm 50 pazjent b'wieħed minn dawn jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba', il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li għalkemm il-każi attivi qed jiżdiedu ta' kuljum m'hemmx loka tħassib għax is-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll u kollox jindika li n-numri se jistabbilizzaw ruhom fil-ġimgħat li ġejjin.